10 snin ilu propju fl-24 ta' April tal-2008 il-Lidl fetaħ l-ewwel stabbilimenti tiegħu f'pajjiżna. Matul dawn is-snin il-kumpanija baqgħet tinvesti f'pajjiżna biex illum għandha 8 supermarkets imxerdin madwar Malta u Għawdex. Is-Sales Operation Manager tal-kumpanija Mark Farrugia qal li l-kumpanija għandha pjani biex tkompli tinvesti f'Malta. Idea hija iva li aħna nkomplu nikbru, li aħna nkomplu nkabbru t-tim tagħna, li nkomplu ninvestu f'siet wienet ovvjament u noffru lill-klijenti tagħna better shopping experience bażikament. Toffri a one-stop shopping experience, jiġri jkollok assortiment li huwa komplut fejn il-klijent tiegħek jista' jidħol fis-supermarket u jixtri kollox minn dak il-ħanut. Is-Sur Farrugia qal li tkabbir ekonomiku li għadda minnu pajjiżna fl-aħħar snin ħeġġeġ u inċentiva lill-kumpanija sabiex tkompli tinvesti. Għendet il-kulħadd qed nassum iva 100% l-ekonomija dejjem tista' tagħmel aħjar, ovvjament, dejjem tista' tinvesti iżjed, imma iva, għena ħafna. Madankollu, is-Sur Farrugia qal li dan qed joffri sfidi ġodda li f'ebda pajjiż ieħor l-kumpanija topera fihom mu qed tħabbat wiċċa magħhom, fosthom dik li ma jistgħux isibu impjegati biżżejjed sabiex jaħdmu. Is-Sur Farrugia jgħid kif id-diriġenti internazzjonali tal-Lidl iħarsu lejn pajjiżna b'importanza kbira għax minkejja ċ-ċokon tagħna, is-suq ta' pajjiżna qed ikun ta' suċċess għall-kumpanija. Jien meta noħroġ barra u npoġġi mad-diriġenti kollha nifhem u l-attenzjoni li jagħtina l-President tagħna li huwa bbażat fl-Italja, jidher li Malta huwa importantissimu għalihom. Intant, sabiex ifakkar l-10 snin tiegħu f'pajjiżna, il-kumpanija qed tagħmel qatt ta' attivitajiet fil-lokalitajiet li topera fihom. Fost oħrajn, it-tlieta filgħodu l-ħaddiema tal-Lidl ta' Ħalqormi għamlu ġurnata jnatfu ġnien Federico Mempil fl-istess lokalità.